Il-kelma sagristija isima magħha post il-ħwejjeġ qaddisa. U allura dan l-isem sagristija jindika dik il-kamra jew inkella il-kmamar illi jkunu ġeneralment fuq wara tal-Knisja u li fihom jinżammu il-ħwejjeġ qaddisa illi nkunu se nużaw għall-quddiesa bħal l-ilbies tas-saċerdot, il-kalċijiet, il-pizdijiet u l-affarijiet l-oħra illi ġeneralment narawhom jiġu intużati fir-rit tal-quddiesa u fil-liturġija tal-Knisja. Però is-sagristija, propju għax jisima magħha post il-ħwejjeġ qaddisa, hija wkoll il-post jew il-kamra illi fiha is-saċerdot u l-ministri iħejju ruhom anki spiritwalment sabiex joħorġu għall-quddiesa, jiċċelebraw il-quddiesa, l-Ewkaristija. U għalhekk fis-sagristiji ġeneralment insibu dik il-kelma, dik il-nota, illi tajt silenzium, jiġifieri silenzju, skiet. Illa li x-skiet u s-silenzju fis-sagristija l-ewwel nettiżhom il-post bħala ambjent sagru. Imma wkoll jgħin lis-saċerdot iħejji ruħu spiritwalment u jkun iffukat fuq iċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa illi jkun se joħroġ għaliha ftit mumenti wara li jkun fis-sagristija. Ġarment fis-sagristija konventwali jkun hemm xi ftit ta' differenzi mis-sagristija tal-knejjeż djoċesani. Għaliex? Illa li x-karatteristika ta' sagristija konventwali hija dik illi torbot il-kunvent fejn jgħixu r-reliġjużi mal-Knisja u ġeneralment mal-kor ta' wara l-artal. Il-kor illi huwa il-post illi fih ir-reliġjużi jinġabru matul il-ġurnata, ġeneralment għal 5 jew 7 darbiet kuljum biex jitolbu l-liturġija tas-sijat, is-salmi, it-tifħir lill-Alla. U l-sagristiji konventwali jorbtu il-kunvent mal-kor tal-Knisja biex il-patrijiet ir-reliġjużi kollhom aċċess għall-kor tal-Knisja mis-sagristija. Dan il-post illi fih mhux biss inżommu l-ħwejjeġ qaddisa imma wkoll inħejju ruħna sabiex niċċelebraw il-misteri qaddisa tal-quddiesa. Kif għedna mela, is-sagristija jew is-sagristiji huma dawn il-kmamar li fihom wieħed iħejji ruħu għall-quddiesa, mhux biss li fihom aħna inżommu l-oġġetti sagri li jintużaw fil-quddiesa. U speċjalment fis-sagristiji konventwali, is-sagristija kienu dawk il-kmamar illi jaqdu il-kunvent mal-Knisja min-naħa tal-kor, ġi l-post ta' wara fuq l-altar fejn il-patrijiet u r-reliġjużi jitolbu l-liturġija tas-sijat, is-salmi. U għalhekk f'dawn is-sagristiji ġeneralment insibu kmamar jew kamra illi tkun riservata biss għas-saċerdot illi jkun se jħejji ruħu għall-quddiesa. U dawn il-kmamar għadhom sal-lum għandhom ġew fihom amara u suppellettili illi kienu jintużaw fir-riti ta' qabel il-Konċilju Vatikan II, fejn pereżempju s-saċerdot qabel il-quddiesa kien mitlub illi jagħmel rit ta' purifikazzjoni qed innaraw il-lavabo hawnhekk jew il-funtana, illi fija is-saċerdot kien jaħsel idu u jirreċta it-tal penitenzjali u s-salmi penitenzjali biex ikun imħejji anki spiritwalment biex jiċċelebra l-quddiesa. Insibu fi kmamar bħal dawn, per eżempju, kwadri bit-talbiet għal-qabel l-quddiesa u kwadri bit-talbiet ta' wara l-quddiesa. Is-saċerdot jgħid it-talbiet ta' qabel l-quddiesa biex iħejji ruħu u jirringrazzja lill-Alla jagħmel ir-ringrazzjament wara l-quddiesa wkoll. F'xi sagristiji ma' din l-amara kien ikun hemm ukoll il-konfessinarju illi fih is-saċerdot jew fuqu s-saċerdot kien jilqa' il-penitenti għas-sagrament taqrar jew inkella jinġabar jgħid it-talb ta' qabel l-quddiesa. Ġeneralment l-amara tas-sagristija jkollha forma ta' kaxxarizzi u wkoll ġeneralment l-amara tkun imtarġa. Mela l-kaxxarizzi huma biex ngħidu hekk kaxxi żgħar illi fihom kull saċerdot
jikollu l-affarijiet tiegħu għall-quddiesa bħal ngħidu aħna l-kalċi u l-purifikaturi dak kollu li jużaw għall-quddiesa. Ikollhom ukoll forma imtarġa, qisha forma ta' altar. U minn hawn toħroġ l-idea tal-altar tas-sagristija li skop kien u għadu illi fuq biex ngħidu hekk din il-mejda mtarġa jew fuq din l-amara mtarġa jitqiegħdu l-affarijiet għall-quddiesa mis-sagristan, issa s-sagristan fil-komunitajiet konventwali u reliġjużi ma kienx ikun il-lajk li jaħdem mal-kunvent jew mal-knisja u jitħallas għax huwa s-sagristan. Is-sagristan kien ikun u għadu wieħed mir-reliġjużi ġeneralment il-fra li kien ikollu dan l-uffiċċju li jieħu ħsieb is-sagristija u jipprepara wkoll l-affarijiet tal-quddiesa. Hawnhekk qegħdin naraw il-mod klassiku ta' kif tiġi mħejjija mis-sagristan. Il-pjaneta biex is-saċerdot meta jidħol fis-sagristija qabel quddiesa jsibha lesta u jkun jista' jilbes b'mod biex ngħidu hekk dinjitus għall-quddiesa. Ġarment il-pjaneta li tkun mitwija b'ċertu mod, mbagħad l-istola fuqha u wiċċinglu li ħażem is-saċerdot mal-kamżu tiegħu. Fuq dan it-tip ta' altar jew fuq dan it-tip ta' amara insibu dak li jissejħ il-kurċifiss tas-sagristija. U dan il-kurċifiss huwa dak li lejh isellem is-saċerdot huwa u jilbes huwa wkoll is-salib li lejh is-saċerdot jinkina wara l-quddiesa u jgħid dik il-famuża espressjoni li daħħalniha wkoll fil-Malti il-prosit li ma tfissirx għamil xi ħaġa tajba imma tfisser jalla tkun taġita lik prosit. Li tkun taġita li aħna jidwa prosit u kulħadd jaħseb illi l-abbatini jew min ikun fis-sagristija u jisimgħu s-saċerdot jgħid prosit, jaħseb illi għax għamel xi opra tajba fil-Knisja. Mentri mhux hekk, il-prosit li tkun taġit għalik dak li inti għadek kemm għamilt għalik u għall-oħrajn. Mela qiegħda illi ġarment l-amara tas-sagristija tkun imtarġa jew inkella tkun forma ta' altar. Ġifieri bħal din l-amara li għandna hawnhekk li fil-fatt huwa altar, ma mhux altar biex wieħed iqaddes fuqu. Altar li fih jinżammu l-ħwejjeġ qaddisa għall-quddiesa. Bħalma qegħdin naraw dan it-tip ta' altar jinfetaħ minn ġewwa u ikun hemm fih il-paramenti sagri, il-pjaneti, il-kapeb u l-affarijiet l-oħra illi jintużaw għall-liturġija fil-quddiesa. Hawnhekk f'dan il-ġarment dal-artal ukoll kien ikun f'post illi bejwieħed u ieħor dak li jkun jista' jinġabar ukoll għat-talb jew kellha s-saċerdot jipprepara ruħu għall-quddiesa fuq ukoll, jarmawlu għall-quddiesa fuq. F'dan it-tip f'dan il-quddiem dal-artal partikulari f'din id-daħla fis-sagristija hawnhekk kienu jinġabru n-novizzi biex jgħidu l-uffiċċju tal-Madonna. Mela n-novizzi kienu jinġabru mal-komunità fil-kor biex jitolbu l-liturġija tas-sija, tis-salmi, però mbagħad flimkien bit-tħejjija għall-uffiċċju mal-patrijiet kienu jitolbu flimkien l-uffiċċju żgħir tal-Madonna li kien ikun fih xi ftit tas-salmi, xi antifoni u anke xi talb lill-Madonna. U hawnhekk kienu jinġabru n-novizzi qabel ma jmorru fil-kor mal-patrijiet li l-kor jiġi eżatt wara din il-kamra, jagħti eżatt fuq il-Knisja. U kienu jinġabru hawnhekk mas-surmas tagħhom tan-novizzjat u jgħidu dan it-talb Marjan, dan l-uffiċċju iż-żgħir tal-Madonna. Għalhekk din il-parti wkoll hija għandha forma bejħed u ieħor ta' kappella bl-artal, ukoll dik li tissejjaħ il-ġirandola li tintuża għall-adorazzjonijiet tal-Ewkaristija fil-Knisja għall-Kwaranturi u anki wkoll f'dan il-każ hawnhekk tintuża fil-miliet biex inqiegħdu fiha lil Ġesu bambin. Tintuża l-ġirandola biex fil-miliet jitqiegħ Ġesu bambin illa li hawnhekk f'din il-Knisja wara il-festi tal-miliet jibdew il-kwaranturi, l-adorazzjonijiet dik il-ġimgħa adorazzjonijiet tal-Ewkaristija. Fis-sagristija wkoll, jew inkella f'dan il-każ hawnhekk fil-kor wara l-artal, insibu il-qampina tas-sagristija illi l-ostjarju jew il-fra jew is-sagristan qiegħdna illi fil-knejjes konventwali ma hemmx is-sagristan kif nifhmu aħna bħala dak il-lajk illi jkun imqabbad mill-Knisja biex jieħu ħsieb il-Knisja u s-sagristija.
ġifiri s-sagristan fil-kunvent u wieħed mill-patrijiet, wieħed mir-reliġjużi jew inkella l-fra illi jiħossib il-post u anki jħejji għall-qudisa. Kien jissejħu ukoll l-ostjarju f'xi kunventi u f'xi ordnijiet reliġjużi. Ġifiri dak li jiftaħ il-bieb, dak li jiftaħ il-bieb, is-sagristan xogħlu huwa wkoll jiftaħ il-bieb għan-nies għall-qudisa. Imma wkoll ix-xogħol tiegħu parti minnha kien illi jdoqq il-qampina biex jindika li ħirġa l-qudisa. U hemm mod partikulari kif tindaq il-qampina għall-qudisa. Ġiġalment tagħmel tliet tokki. U dawn it-tliet tokki jfissru bħal glorja u tifħir li tliet persuni ta' Trinità Qaddisa. Biex infakru dak li aħna sejrin niċċelebraw fil-qudisa huwa t-tifħir tagħna lill-Alla il-Missier permezz ta' Sidna Ġesu Kristu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Allura meta tindaq il-qampina għall-qudisa, iddoq tliet tokki b'tifħir lit-Trinità lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Waqt li tkun qed tindika għan-nies illi ħirġa l-qudisa kif ngħidu bil-Malti. Fis-sagristija wkoll eżatt qabel il-bieb li jagħti għall-altar, insibu ġeneralment il-fonti, fonti żgħir, illi żgur minn kien abbati jiftakar meta konna tfal, defess subajh it-tnejn ġol il-mambirek u joffrihom lis-saċerdot qabel joħroġ għall-qudisa biex is-saċerdot jagħmel is-sinjal tas-salib u rajh l-abbati wkoll jagħmel is-sinjal tas-salib. Sinjal ukoll ta' purifikazzjoni u tifkira tal-mamudija qabel wieħed joħroġ għall-qudisa. Huma sinjali li kienu jfakkru u jgħinuna biex nibdlu daqsxejn il-ħsibijiet tagħna minn ħsibijiet materjali għal ħsibijiet spiritwali. U qabel il-qudisa, meta s-saċerdot u l-abbati jkunu ħerġin għall-qudisa, ġarment ikun hemm min għadu fis-sagristija u mhux se joħroġ jisma' l-qudisa jew jipparteċipa fil-qudisa. U allura dawk li jkunu se jibqgħu ġewwa lis-saċerdot kienu jgħidulu u għadhom jgħidulu memento ftakar fija bħalma wara l-qudisa is-saċerdot u lis-saċerdot ngħidulu prosit, prosit jalla tkun ta' ġita lik, qabel l-qudisa ngħidulu memento ftakar fija waqt li inti tkun qiegħed titlob fuq l-altar tal-mulej.